Il-Ministru Mirjam Dalli mhux biss injorat is-suġġett tal-Interconnector iżda spiċċat injorat ukoll il-mijiet ta' negozji żgħar illi qed jintlaqtu mis-serq fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Fost dawk li qed jiġu affettwati direttament mis-serq fil-kontijiet, hemm stationeries, ħwienet tal-ħwejjeġ, uffiċċji ta' professjonisti u diversi ħwienet żgħar fl-irħula. Kollha qed jinsterqu mill-mod kif qed titħaddim is-sistema tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Iżda f'opinjien article li kitbet fit-Times Mirjam Dalli injorat kollox lil dawn in-negozji kollha u lil ħaddiema li jimpjegaw, fil-waqt li l-Gvern qed jibqa' jirreżisti illi jindirizza din il-ħadma illi qed taffettwa wkoll lill-eluf ta' familji Maltin u Awċin. Il-Ministru tal-Enerġija tindika li l-Gvern għadu qed jistudja kif jista' iħaddem sew sistema li tkun ġusta, xi ħaġa li l-Gvern Laburista ilu jwiegħed tliet snin sħaħ. Jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħra għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Iżda sal-lum is-sistema għadha ma nbidlitx u s-serq mill-kontijiet tad-dawl għadu għaddej.